Insalmi l-kom li jieti il-program il-lum. Il-Maestro Brian Shkembri jiġi Malta kull ftiġimat, kull ftiġur. Il-lum għanna intervista miħu. Passoltu jiekant għandkom xie kummenti i tal-min forsi matanċi għafek, nistow natu ftit background ta' kif bdejt fil-mużika għanna r ritratti z meta me ta' konżaj. l-istorja twila xissa ma' d-niġżaj, ġiviri, program kollu, imma jiena bdejt nistudja studja il-mużika bis serieta b-mod regolari me ta' kalli 6 7 snin. Dejem najda, għaw minn jaffa ħanerġa najda, kien kastik għax hija Giuseppe li dejjem kien limqareb il-familja, ma nafx kien għamel u ommi fil-vaganzi tas-sajf kienet iddeċidiet li tifridna. Sawa xin dejjem kont inkun miegħu hekk nilabu insomma. U allura lilu ġelitu jmur jistudja jippreparaw għall-entrance exams dak is tal-liċeo. U billi jien kont il-pjano bil-widna ta' tifel, hekk pick up songs ma tafx kif. Għaltu inti mur fuq il-pjano titta' minn nofsija pjano kuljum bil-fors. U baqal kastikti għaj, u diq e Un bat il-papali, il-mużista renomat Malta, sewa ra li għandi ċertu forsi kapuċi u għek, u bil-mot il-mot, bdejt nistudja il-mużka. Ma' ma' missieri ma' kienxem ċajt, al bidu bada jiprofa jiktibli xie arranġamenti ħfif ta' xie jazz numbers, għaxu kien id ħafna fil-clubs, u għek, imman bat meta bada jara li jimbdejt nafvanza ħafna, inxħedna fuq il-klassiku, u meta t fuq il-klassiku, Bil-fors bil-serjet, fil-fatt ta' seba s-nien tiġa konta tindok xie programmi ta' tfal fuq Red rediffusion da' kizmien u fuq il-televizjoni u kon, studio t tfal, etc. ta' Renatur Aġus sorry. Fil-1970 kont għamilt l-awwe recital sħiħ tijaj, il-recital ma' program estensiv, sewa kien taxin uffsijatul, ġifiri, fuq il televizzjoni U kien programmi dedikat għal-anniversarju mit ta' Beethoven. U kien i-produċiħ ċaħza bil Kont niddeja, għax narra zħabi il-abu fitri u jina n-studja, dik zgur. isu ma ta' 13-14, kon ġipli l-RSM, dak min kont liżar zarwi għed fil li ġipli l-RSM, li għad-diploma għun, taċħartu l għal dak specialment.

l-ewel għamilt kursa 6 snin, bħadġiet Malta, un um bħadġiet mort l-ura għamil sente uħra. Un bħadġiet l-ura? Un bħadġiet l-ura, biex nisset il eventualment Malta. Dak izmin t tin ġet nitkelmu fuq l-axar tas s-sebajniet u nofs t-meniniet Malta kienet ta' da' għetti formula ħafna kif ta' bħadġiet ta' xa l-identità, sabiħ, verament konna patrioti fil-sens li mux l-lum jajdu like, ah, you make Malta proud. Jina, għat ma li għetna merġa ħaja to make Malta proud of me. Għat daħlet imma li metta konna barra, ma, li ntaħu ħafna studenti, taħafna pajizi, u tiċtiq li turi li Malta u kolli pajis fejem xaħġa, dikiva, dikiva, dik kienet għawija ħafna fija u kol. Dejjem ħseb li dak li jettni studija u dak li forsi nista naddi li nġi u natwaħ Malta għal-pajiz ġivri, għat ma immaginajt il-futur għaj mux Malta jena. Ma staċ nizbaħi ektar minnek, għax fil-fat, għax tlet kwarti għajt barra minn Malta. għallu ġejt għavvicinat minn il-Ministru tal-Kultura, kizmin, fej għallu li li surmast ma' tal-Orkestra tat Teatru, għallu ta' dak li kien ma' jessu sammut li jena konna għafu xkintani ħafna portunet biex ndo ma' l-Orkestra tal-Man Pala Solista. Kallu jispicċa dak kizmin għallu li bil pensioni u eventualment sa' sew jekin interessat li. Nħodlu, posu peress li jene ovvijament, Jina lek ġeħt Malta, speċi biex naħdem Malta, ecc. U minn il moment l-għoddim għalaw il problemi U mbata meġ ħafna s għazbis għadġeħt Malta, mbata lija kon tal il-bib. Ġivirina set il-jajt, ma' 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 tiħak, ba' għabba' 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 u ma kelli jibda' b'tit, kolli xaqsam. Imma d-den tibqa lef moħħok fimtax, isa dakken moment importanti ta’ħajti. Li eni u koll biex niżviluppa l-ħanetuk, l-linja tijaj barra minn Malta, u koll, għax kukun Malta, xorta kontent, naħseb iktar li kub għajt Malta, imma li rrit niprovanajt li ma morċ barra minn Malta, għax taħt namel karrira bħaj Malta, mort għax bdejt nindun li Malta tnaħli zmin. Dak iż-żmien, kien Francis Amid Demet, mux kien introduċa l-idea li mal music direction ta' teatru Manuel, t-tinsiċ teatru ma' kellux iż ta' kizmi, diġa' kienu ħarġet l-orkestra minn hemm. Għazidu li li rritna għamezzewx kunċerti mal malta fil Orchestra, Orkestra, pala parti mill-kontrat tiegħi bdejna naħdmu u ħdimna minna ħafna affarijiet sbieħ, dilna xi sistemi ta', ta xogħol, kien hemm ħafna limitazzjonijiet ukoll dak iż-żmien, kien hemm problemi wkoll, wieħed jgħidhom, però oriġinaw ħafna affarijiet minn dak il-perjodu, oriġinaw ċertu ċertu uh, standards li ppruvajna da daqsxejn fil-production tal-opra, l-ewwel darba li introduċejna fi żmien subtitling jew surtitles waqt l-opri biex innis liġu jisimaw l-opra jistaw jaqraw traduzzjoni ta' tekst. U oriġina u koll l-ewel edizzjoni tal-Barok Festival li baqaddej sal-lum Allura, ners u bil-mot il-mot di il-ċirkostanzi tal-lum il-ġurnata. Atfada. Iġi fi baqa il-gap bix nimmeħu. U le, manġi kep. Li ġara mbaħt kien imbida l-gvern kif kuħat jaf il-2013 u ġejt il-vicinat me t-chairman il-ġdita ta' kizmin, sur Sigmun Mifsud, chairman u CEO, haġarari kien enta kizmin li tkun chairman u CEO. ولكن قال لي اللي اشتاق لي انه دا شيء اكثر كيف انفولفمنت سوا في تمشي تبعت وذاك في السنه 2013 تمام تمام لي مشان هاو تشداتي دي سبيشينا في الهواء تما صافي هنا في انا جبري عملت الاول كونديسيون تي نمبر 1 لي لسه ما ساش نجنيش مالتا بيرمننتلي عشان كان لي كوميتمنت صغرى معك وعند المراه عندها كوميتمنت صغرى ما نساوش نبدو في دقه واحده الشهر <applause> <applause> ريت نعرف كيف سيزفولجو لافاريت وكل قبل ناخذ ديك الديسيزيوني anka li kukustajt ninzel, ma konċa namena għu, minħabba l-esperienza li kelli. Imma kot nit assigurat li, ġifiri, mux se problemi xej, ovvjament. U għamil kondizjoni uħra li jiena netħol għalla l-ġob. Dil kondizjoni uħda, li man sax nijġi maħtan dejjem. U li ktar waħda importanti, li muzikalment, artistikament, jiena inkun il-boss. Ie ma interessanix la l-kontratti, la l-finanzi, la l-politika. Jena li nafna lija, li nebni orkestra unġiba orkestra professjonali, Dik nafa. U għand il-provi taħħa anka barra man Malta. Però pero biex jissir dik, rittin ċert li id deċizjoniet artistiċi li ħajkun jemżon jittiħdu biex jissol jissir kif naħse għandu jissi, la għet saqsu biex naħamlu jien, rittin kun jiena. U jen ġejta s-sigurat li Iva Verbatim ħanajdilek. Jien ħankun għaw biex natwa il-vizjoni tijak. Mm. Pero sar ħafna xol, ħafna mm. xol. U l-isbaħ xol għallin għaz fil-periodi, kien meta ġitir meta, meta rispettata il-ftajm li artistikament jiena kont inċarġ. Ġifri, mm -hmm. <catric> ħas-sejtek, <catric> ħas-sejtek. <catric> le, kienem momenti. Jindem kont flessibli, għax jen ma ta' najten kont inċarġ, mux fisser, jek in mm. e tajlis ma, le, għax ma namluġ di flog di ma nati x-kasa. ينا ال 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 ومن ده مكين مش مال تابس ينا نشارج برو ين مش بيش نمبوني بيش نكون شرط لدك ليه تنام لو أنك إيدياتي أك يو إيدياتي أك يو لدك لدك تدخل في اللينيا في نشتى أمورين مشين كلتي ينا يينا يجي في الماء تقول في ال public domain سوا تكاس في الأرتي ايه <لا> Manki intervista zaħira miħak u xwasal minn daħn fejn kien kollox sew għal dak l-incident fejn rajnik issa fil-qorti. Jien għandi opinjoni assolutament ċara, xġara u għal xġara u minn fej origina Pero min ħabbali jam il-kasa għaddej veri viri rritnu għoddaċ l-ura mill-li Mux għax nibżanaj, darba daw la fajt li u li għandi provi fuqom se jħorġu, pero mux għalissa, għalke mu miex direttament mandom xaqsum, direttament, pero in e jenajdu għek, nostakola il-proċess li testa t-ġajdu snin. il-kawza. Il-Maestro Brian Schembrid, direttur artistiku tal-orkestra fil-armonika ta' Malta, iddikjara li se jħu l-kastijaw fil-orti u għal dan tal-ahbarijiet li matula ta' spiegazzjoni dettaljata dwar it terminu tal-kontrattijaw bħala direttur prinċipali u e artistiku tal-orkestra fil-armonika ta' Malta sostna li l-autorità la tiegħu bħala direttur artistiku kienet ilha tiġġimminata miċ-Chairman Eżekuttiv tal-Orkestra u eks kandidat Laburista Sigmund Mifsud mill-anqas Jannar tal-2017. Deċiżjonijiet li kellu jkun responsabbli għal jomu jittieħdu intenzjonalment u b'mod sistematiku minn armaġġ infurmat jew involut. Per eżempju, jekk ja jiena artistic director fir-responsabilità tiegħi li nagħmel ABC, l-istaff ġi informat uffiċjali b'email biex ma involvuni biex ma jinvolvuni f'ebda deċiżjoni ta' ABC. Mm -hmm. Meta ta' xoli. Bdew mm -hmm. jitqabdu nies oħra jagħmlu xoli floki. Waqt li in-post. Xoli, per pereżempju kien ukoll li nipprepara l-istaġun ta' wara il-programmi qed ngħid fuq il-programming min se diriġi. il-programm li ħanagħmlu, il-solisti jkunu, kif nagħmlu rehearsal x'du, eċetra. Iva, dik kienet xi li kienet ħanajduha. Fidejja għalkemm kont niddiskutija u kont open għal kull, kull, u għat, għat, għat ma għafċċej jom dejjem bil persważjoni Ew, dejt niprova nibda nipjana l-istagġun tas s-sena ta' għak, kif u l-informazzjoni neċessari biex nkun nissana, per id-dati ma ta' l La, l-id-dati ma ta' għumma l l-liġrit na' meljena, dejt nsir naf li kienu għat jippjanaw l-istagġun li ġej ma' nisuhra, min wara dari. Bħat li jina għadni, Mm. Allora, bħat wasalna t-istat, jima staħiġ naħdem iktar. Bdejt anke it-lif l-autoritet u d-dem l-istat. T-tefem? U jina bdejt n-saqsi l-autoritet biex jina you know, tu reggilajt dis problem ma staħiġ naħdem iktar. U metta l-autoritet, kienem l-eks-Prem-Ministru Ġozef Muskat, jafbija, l-eks-Ministru tal-ġustizja u tal-kultura u għundunici. Il-perm seħtijaw. Johan Gania. Kienem informatu ukoll bis ma naħseb daħal f-dittar tiktar fija Albert Marshall, u forsi etnin ninsa nisohra. soħra. kull kul min kienem volut, bħi moti kien jafxie tijri. Għibri, minn nista min mi inti jappellajt li nis li kienu fil-poter, pal-Prem-Ministru, l-Ex-Prem-Ministru, tada kizmin.

ta' tlet snin pala periodu, no, però automatically renewed. Liġi firk, kif spiċa, daġi renewed automatically. Fil-fat, they renewed to... it. Ta' waħda wahda, għalu li nawru dhun Issa da' man domx fritt tessa, għet nkun short cut, għifri, jek legalistikament. Ezzat, għax nkella għan iħdu għafna zmin. Sawa, u l-kondizjoni tilġodda li ta'wni, ma kenux favorevoli li għali, jan, għifri, u mus suppost, u jina ma' bilx maħħom, l-avgati għali, isma għali, this is against your interest, għali, kukujima na' firma, know, għala, Update l-avgat tijaj. Problema bdiet fl-axħar ta' Deċembru ta' 2016, naħseb meta kienu skadew it-tlesnin, għandhom riċevejt email għal wieru jridu jibdlu l-kuntratt. Il-meeting sar fl-Lulju 2017, ġifieri sitt xhur seba' xhur wara. U kien hemm meetings ta' u n-naħa l-oħra u jien kont nitfaċċa għall-meetings. Imma ma ġara xejn, these are all details, ġifieri. Imma l-importanti hija li l-kuntratt li jiena kont diġà de facto għatawni barra minn xoli. Għal-kem baqaw anke Għanka bi problem għal-suni. Tifem? il-kunċerti, un bat għat stop, ma jistaxi kunek. Għax bdejt nħos li qed nitlef il-pozizjoni ti għandha Għanda għet t-mejk għanda għet t insomma. Sadattant, eh, u għahda minn raġunietu kolli bil ma bilċ tal-kontrat kienet, li rridu jibdlu li l-istatut ti ta' employee, jinkont, impiegat full time ma entita governativa jew entita li ja kumpanija tal gvern basikament full time employee ridu waqfu li indefinite ridu waqfu li ibdlu dak u jibbu self employed fuq definite contract li skont il legal advice li kelli ma kellu ġdret jamlu u hija legali Kien hemm moment anke rridu li jagħmlu l kontrat sena b'sena. Meta konti li tiġa tliet snin onnos full timer. U <laughs> <laughs> alla jbierek l-awtoritajiet. Isu mu xej şey mu şey, kif suppost. Le ħassa mu suppost. Ekku, take it or leave it. Take it or leave it. Għattar <laughs> li ma naċċetta li minn full-time employment iġibu self-employed, it's illegal, ma naċċettax, u l-liġi ma t-permetti l Eċħet, risposta, la maċċettaċ, ħana ħan it-terminaw il-kontrat. L-ikija Min Min fuq li huma ġabuni f li ma nistax namel xoli, unbab daw jgħajdu li jena ma mel xoli. Kem edin tajjena. L-kollox, kollox perfett kien fil-kwadru, ovvjament ridu jħelsu menni da. Mem mebda dubju, mem ebda dubju. Sawa, meta raw li ma jistawx jħelsu menni legalment, jħelsu menni illegalment. Ema meddera. Il-legalità ma da sek importanti. Għallin as fil-kasti għaj. Marriċ naħdem maħu, ma dan nis. Iġifi kiku jkollok, opportunità li tiġi l-ura l-MPO, tiġi? fl istat attuali ma tarax. Ta' ma tarax. Imma mish fi statat dik tkun il-ħolma tijak. Ne, mish il-ħolma, jena, jek timbaktu, bish najdu dal-pajis, li asna fiq zistix, għandu orkestra, għandu mbżon minn jien, għandu l-orkestra s għandu mbżon minn jien, għandu mbżon minn jien, għandu mbżon ta' jien, għandu mbżon minn jien, dijem kienet li jien, għandu mbżon minn jien, għandu mbżon minn jien, għandu mbżon No, ebda Mhux lil dawk li jagħmlu li xamlu li ta' lill-kumpanijax orkesta dejjem xi ħaġa sabiħa, xi ħaġa li pajjiż ikollu orkestra, allright, ovvjament uj jiena qatt ma ridna mid-deni lil ħadd, dawk li jiena fid-dizzjonarju tiegħi insejħilhom giddibin. U ħallilin, jiena ma rix ikollux nasa, jiena ma rriġ باش نكون اونست باش كالتشرال ايجنسي ام دي ام السابورت تاع البروجيكت تي في الفات السنه الاخرى عملت زوج بروجيكت ماخون عملت بروجيكت فوق على بيانيستا باش نشلبراو لانيفيرساري تاع بيتوفن سوا في دائره الفاموزا سوناتا هامر كلافير ودي السنه ام كان بروجيكت تاع البينو اللي هي الاوبرا اللي نخدم فوق من 2017 سوا تجدا ايتا ال في ال... السوشيتا موزيكالي بلاند ال... الزيتون فوق البيانو ما كان تانتي و ال VCA انترسهم لنا جاو نعملوا دي السنة و هم بروجيت لي هور لين كومبلي فوق البروجيت اللي السنة الأخرى تال بيتهوفن سوناتا هامر كلابير و دي السنة هنعمل لآخر سوناتا تال بيانو اللي كتب فرانس شوبرت وهنتكلم هنتكلم كل فوق لآخر سنة تاع حياتا شوبرت قبل ما ميت و نعمل سراتا مشتويلة هفنا madwar dan iċxol u li b'dan iċxol nitkellam u kol fuq il kompożitur u fuq il-iċxol li tijaw l Proġet li <noise> ieħor li s-naħmel l-Splendid f-sada stretta li jismu A Stranger I Arrived and A Stranger I Depart li serata dedikata l axħar xol għal-pjanu tal-kompozitur Franz Schubert u feħan nitkellem u dwar il-ħajja tijaw fl-axħar sena ta' ħajtu. E, l-proġett ovvjament u għaw kol, mill-proġetti tal-Valletta Cultural Agency u organizzat mill-Strada Stretta Concept li taħħawa il-direttur artistiku Dr. Giuseppe Kembri Bonacci. għan id deriġi Vilnius, Riga u Tallinn ma tlet orkestri differenti, u programmi assolutament differenti, u programmi għed interessanti għafna għed niskopri erba kompozituri <coughs> Estonjani li ma konċ nabbiħom xoliet eh, importanti sakri ta' l-orkestra u l-kor. Unbat għandi program miħor fej skoprejtu ko għal għalija, dejm ti skopri, al -skopri. xol sa' viħem ta' Liberson, kompozitur amerikan, e, fuq il-klim ta' Neruda, fil-fat il-sajt il jismu The Neruda Songs. Sawa. U, ovjament, emma xoliet ta' Brahms u kompozitur uħra fil-program li ħan għamil. għandi proġett ġdita xil-Covid ġelna nimbidlu, mux għazin, jau aspeti aspetti tal-professjoni tal-nir forsi nkunu għallejna tkun had direzzjoni li jina għamil parti mil-team li ħajtella l-Molta Pavilion fil-Biennale di Venezia ta' s-sena diħla fi għanna proġett fenomenali il-proġett kien diġa fenomenali għabel ma saqsewni biex nejnom kinti ġab praticamente li jess. bżonn bżon aspet muzikali tijaw u jina għati dakis serviz, ġifiri il-proġett kienti ġab fenomenali, imma verament fenomenali. ħajkun interesanti ħafna, ovvjament il-kollegi il il eminenti kolla li mit-team huwa unur kbir għal u għalija unur li huma saqsewni biex ninqat magħhom. U dak plus umbat umbat, eh, u mbagħad x'hemm iktar. U Franza qed naħdem ma' xi konservatorji wkoll fejn nagħti masterclass, kemm ta' direzzjoni

So, fejn qed jiżvolupaw programm interessanti għall-istudju tad-direzzjoni tal-orkestra li jien ħankun nispera għal xi żmien li ġej l-allim ċentrali ta', ta, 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 ta dal-programm. Neringrazzjak ħafna, Brian, li ġejtawek. U nafli s-sanaraw għdal-waqt, ta' xġej ma' Grazzi ħafna. Grazzi li l signori, li segwetu dan il-program l-intervista mal maestro Brian Skembri. Jek għandkom xie kommenti dwar dak li smajtu illum, ibbatu għom passoltu fuq il-number li jider fuq l-screen. Nselmilkom, semmilkom jina għal-Net TV. Azach, li huma interessati jow hossu li għandhom ikunu attivi fil-kamp artistiku, jemżew ċaffarijiet, l-ewel wahda il-rispet li l-istoria il u t-tradizzjonijiet għax dak li jatnamlu l-lum u r rizultat ta' dak li għamlu l-artisti l-gbar għabilna U fl-istess ħin li għat ma jirrununċaw l-individualità taħħom u dak li il li għandhom ġofijom rrit irid joħroġ. Għax kif qalu nies importanti minni das settur l-artista qatt ma dak li m'għandux. Jiġifieri iż-żagħżugħ artist rrit jara kif jagħmel biex jiżviluppa t-talenti tiegħu għal massimu minkejja l-problemi kollha u problemi, -problemi dejjem se biex ma jaqtax qalbu ħalli dak li għandu ġo jista' jesternalizzah bl-arti li joħloq u bekk juhlu l-komunikazzjoni mal-publiku, mal-nis li interessaw ruhom u jjed il ħaġa li ta' soċjetà soċieta' iktar intelligenti, li ta' soċjetà soċieta' inqas ibbazata fu' interessi finanzjari, eksklusivament finanzjari, għanajdu għakal-inqas, u li ta' soċjetà soċieta' iktar ġusta u sabiħa biex u għetieġbija.